Gruppi ta' tfal miċ-ċentri ta' Skola Sajf tal-Gżira ta' Taslima u San Ġiljan inaqdu f'Taslima għal ċelebrazzjoni fl-għeluq il-kampanja Aqra Sajf, organizzata mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Fit-tmiem ir-raba' sena tal-kampanja Aqra Sajf, saret ċelebrazzjoni f'Taslima bis-sem tal-Ambaxxaturi Tal-Qari li matul is-sena skolastika daru bosta skejjel biex jaqraw mat-tfal bil-Malti u bl-Ingliż. Matul din iċ-ċelebrazzjoni l-Ambaxxaturi Tal-Qari Teremmamo Ċefaj, Karmel Busuttil, Gilbert Aġus u Xavier Darmanin rawlhom stejjer bil-Malti u bl-Ingliż. One News iltaqa' ma' wħud mit-tfal li kienu preżenti għaċ-ċelebrazzjoni fejn tkellimna magħhom dwar il-kotba li qraw matul is-sajf. L-iktar bl-Ingliż. Għax kontu l-Ingilterra. It-tnejn. Għax nitalmu u nifhmu. Il-favorit tiegħi ta' Alice. Meta Alice tiġi fil-Queen tal-Hearts. Bil-Malti u bl-Ingliż it-tnejn li huma. I like to read my Paw Patrol books that I got from my summer school library. It's because reading teaches you a lot of life lessons. Dawn it-tfal li għandhom bejn 4 u 7 snin kellhom l-opportunità li tul il-vaganzi tas-sajf jieħdu sehem fil-programm Seħel l-Istejjer li saru fi 30 lokalità mifruxin madwar Malta u Għawdex, filwaqt li tfal ta' eta iżgħar kellhom iċ-ċans li jkattru l-imħabba għall-qari dan permezz tal-programm Aqra miegħi li sar f'60 lokalità. Fil-jiem li ġejjin ser jitħabbru r-rebbieħa minn fost it-tfal kollha li laqgħu l-isfida kemm rajt fis-sajf li tinvolvi li tfal jaqraw minn 5 kotba jew aktar tul il-btajjel tas-sajf.